Tkompli tikber ix-xamma ta' manuvri biex tkompli tiġi aġevolata kumpanija partikolari fit-tenders għas-servizzi tat-tindif fir-Residenza San Vincenz de Paul. Wara li fix-xhur li għaddew l-Uffiċċju tal-Unjoni Ewropea li jinvestiga rapporti ta' frodi magħruf aħjar bħala l-Olaf irċieva sensiela ta' talbiet biex jinvestiga dak li għaddej fir-Residenza San Vincenz de Paul, issa kumpanija li tefgħet it-tender biex jipprovdu dan is-servizz talbet lil bord ta' reviżjoni tal-kuntratti biex b'mod immedjat twaqqaf il-proċess ta' tender. Il-kumpanija Servizzi Limited qed tagħmel dan wara li d-Dipartiment tal-Kuntratti allegatament biksur ta' liġi neħħiet minn dan it-tender il-klawżola li teskludi lil kumpaniji li għandhom arretrati ta' taxxi milli jkunu eligibbli biex jitfgħu l-applikazzjoni tagħhom għal din it-tender. Minn kif jidhru l-affarijiet, din kienet manuvra biex tkompli taġevola kumpanija interessata f'dan it-tender u li għandha djun li jidħlu fil-miljuni f'taxxa. L-istess kumpanija li issa ilha tipprovdi dan is-servizz b'direct order li jingħatala snin ilu. F'tentattiv li jiskolpa ruħu d-Dipartiment tal-Kuntratti qal li din il-klawżola issa m'għadix tapplika fl-istadju tal-applikazzjoni imma tapplika biss għal kumpanija li tiġi aġġudikata t-tender. Fi frar, l-Olaf kien talab li jsiru investigazzjonijiet fuq il-kuntratt tat-tindif fir-Residenza San Vincenz de Paul. Kuntratt li kien ingħata b'direct order lill-kumpanija Xclean 4 snin ilu. Intant, it-Times of Malta ftit tal-ġimgħat ilu żvelat li Dennis Xwiereb, direttur ta' Xclean, kellu kont pendenti ta' madwar 4 miljun euro f'taxxi mhux imħallsa. Xclean kienu ngħataw il-kuntratt b'direct order fl-2015, kuntratt li baqa' jiġi mġedded kull xahar minn dakinhar. Għal dan il-kuntratt, sissa Xclean irċivit ħlas tal-fuq minn 9 miljun euro.